Inġabru kważi 520,000 euro b'risq id-Dar tal-Providenza fit-12 l-edizzjoni tal-Maratona tal-Volleyball li spiċċat il-ħadd f'nofs il-lejl. Il-parteċipanti labu 53 siegħa minkejja sħana filwaqt li wrew solidarjetà mad-Dar tal-Providenza. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza Dun Martin Mikallef innota l-ispirtu altruistiku rifless f'daw kollha li ħadu semmu fin-numru ta' sabiħ ta' volontiera li f'dawn it-tliet ijiem urew stampa mill-isbaħ tal-Maltin u Lawċin li sibhom dejjem minn ta' quddiem meta jiġu għas-solidarjetà. Fil-ftuħ tal-maratona l-President ta' Malta George Vella kien aċċenna l-ħidma li twettaq kuljum id-Dar tal-Providenza u li qed tkompli twettaq bl-istess enerġija u determinazzjoni tal-fundatur tagħha Monsinjur Michiel Azzopardi. Il-President Vella qal li din il-maratoni okkażjoni biex il-poplu Malti kollu jingħaqad flimkien biex bid-donazzjoni tiegħu jipprovdi lil persuni b'diżabilità li huma residenti tad-Dar tal-Providenza b'dak kollu li għandhom bżonn u li fuq kollox huwa dritt tagħhom. L-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joseph Gallia Kurmi li kkonċelebra l-quddiesa flimkien ma' Dun Martin Mikallef fil-kappella tad-Dar sqal li Dar tal-Providenza hija ċelebrazzjoni ta' mħabba u ta' għoża b'messaġġ qawwi għal kulħadd. Huwa saħaq fuq 3 valuri li jispikkaw fid-Dar tal-Providenza: l-għoża tal-ħajja, l-inklużjoni u s-solidarjetà mal-persuni b'diżabilità.